L-għan tas-servej li għamilna tal-kwestjonarju ġifieri li batnieh l-4,000 shareholder u jieġbu 350 illi għalina huwa numru tajjeb fit-tweġibiet. Juri illi il-shareholders jgħodu attenti ħafna meta jiġu biex investu sabiex jaraw illi s-sigurtà tar-ritorn mhux sempliċement jaraw meta jinvestu kemmu limax pereżempju ir-rati ta' interessi li se jdaħlu imma jaraw li dak li se jinvestu fis-sigur għaliex aħna ma nixtiequx illi jkun hemm laqqas investitur wieħed illi wara li jinvesti shareholder, bondholder, etc. illi jitlef flusu għax ħażin kemm għalih innifsu għall-familja tiegħu kif ukoll għall-pajjiż. U huwa importanti illi miċ-ċokon inderru anke li tfal ifadlu illum għaw dal-vantaġġ. It-tfal għandhom children's allowance. Allura tgħid ħanħajjarhom ftit billi ngħidlhom isma' ara għandek xi ħaġa ġol karus. Għaliex? Għax importanti li jitalmuhom anke fl-iskola mill-bidu mill-primarja din l-attitudni li ifadlu biex meta jikbru jisibu xi ħaġa infadla illi tgħinhom għal-pensjoni, għax fil-ħajja min jitlaq kmieni u min jibqa' jgħix u jdum. Allura barra l-pensjoni jisib dak illi faddal. Issa, once li għandna dan is-servej li huwa l-ikbar servej li sar f'pajjiżna, aħna bħala kontinuità ġifieri nibatuh lill-istituzzjonijiet finanzjarji, ħadna pjaċir kienu l-Ministru tal-Finanzi ukoll għax il-Ministeru fih innifsu huwa wkoll istituzzjoni finanzjarja. Għandna il-Borza ta' Malta li hija istituzzjoni finanzjarja, il-Malta Stock Exchange, u nibatuh l-stock brokers sabiex aħna nkunu nistgħu aktar narfu kif għandna immexxu il-qudiem biex l-investituri ikollhom riżultati aħjar u nħeġġu dak li hu l-litterizmu finanzjarju għax importanti li biex tgħix irid ikollok il-flus u biex tfaddal irid ikollok il-flus ukoll. Huwa minnu dak li qed tgħid inti għaliex l-ikbar numru ta' investituri huma dawk l-investituri li għandhom età għolja. Imma daw qed jifhmu għax jekk pereżempju wieħed qabad jaħdem ta' 20 sena ngħidu aħna wara l-korsijiet tiegħu anke tal-università. Allura għandu iktar opportunità li jkun qed jaħdem illi jista' ifaddal. Però l-istudent għandu minn kmieni joqgħod attent sabiex mill-flus li qed iddaħħal ukoll. Bħala student għax illum qed mur tistudja l-università qed titħallas ukoll. Idderri lilek innifsek, iċċaħħar ftit lilek innifsek minn xi ħaġa u tgħid qiegħed titfaddal sabiex inti iddaħħal dak il-ħsieb ġo fik illi mindu qiegħed żgħir qiegħed teħossib. M'hemmx għalfejn tkun anzjan ta' 50 ta' 60 sena biex tibda tfaddal.